Tħabbru aktar ħlasijiet ta' pagamenti din id-darba tal-In-Work Benefit u l-Carers Grant, żewġ benefiċċji li ġew introdotti minn Gvern Laburista u li baqgħu jissaħħu minn sena l-oħra. Dan fil-waqt li twessa l-grupp ta' nies eliġibbli għal dawn il-benefiċċji. Fuq medda ta' xar snin dan il-benefiċċju ammonta għal 71 miljun euro. Fil-fatt il-ħlas ta' din il-ġimgħa jkopri l-perjodi ta' bejn Jannar u Marzu u minn dawn it-3.6 miljun euro se jibbenefikaw aktar minn 23,000 familja. L-investiment totali fuq perjodu ta' sena jilħaq is-16 miljun euro. Fil-fatt l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ikkonferma li l-investiment fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali kważi rdoppjaw sal-aħħar tas-sena l-oħra, meta mqabbel mal-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Bil-miżura tal-baġit għal din is-sena l-Gvern jagħtu ukoll jinjora l-ħlas tat-taxxa minn barra l-ħlas tal-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali biex bekk issa dħul li qed jittieħed mill-impjieg huwa dak nett. Dan il-benefiċċju li jitħallas brati differenti ġie introdott tal-koppji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu u għal single parents li jaħdmu u aktar tar GSTs ukoll għal koppji fejn ġenitur wieħed biss jaħdem. Qed jitqassam ukoll il-benefiċċju tal-Carers Grant, benefiċċju ieħor li daħħal Gvern Laburista lura fl-2021 u li minn Jannar żdied għal 5,190 euro fis-sena. Bil-baġit għal din is-sena dan il-grant se GSTs ukoll għal ġenituri ta' tfal taħt is-16-il sena li ma jkunux jistgħu jaħdmu biex jieħdu ħsieb uliedhom b'diżabilità severa. Kif ġie mħabbar mill-Prim Ministru aktar kmieni din il-ġimgħa, dawn il-ġenituri li jieħdu l-Carers Grant issa se jibdew jingħataw il-kontribuzzjonijiet akkreditati sabiex ikunu salvagwardjati drittijiet tagħhom għall-pensjoni. Dwar dan tkellimna mad-Direttur Ġenerali tas-Sigurtà Soċjali George Cremona. Mill-investiment fl-In-Work Benefit u l-Carers Grant bis-saħħa tal-baġit tal-2025 qiegħed issa iżid ukoll l-ammonti ta' benefiċċju li qegħdin jirċievu n-nies. Tajjeb illi ngħidu illi l-In-Work Benefit dis-sena wkoll l-assessment tiegħu qiegħed jinjora l-ħlas tat-taxxa minn barra l-ħlas tal-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali. U allura il-ġenituri se jkunu qegħdin jesperjenzaw ħlasijiet aħjar mis-sena tal-2024. Dan fil-waqt li tlabna r-reazzjoni tal-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Suċċessi li wkoll juri l-impenn ta' dan il-Gvern favur ix-xogħol. Partit tal-ħaddiema li l-assistenza tagħna hija li mmorru nimxu l qudiem hemmhekk benefiċċju li daħal 10 snin ilu, benefiċċju fejn illum qed nitkellmu fuq 24,000 familja illi wkoll din is-sena se ninvestu 16 miljun f'dawk il-persuni.